Il-bulettin prinċipali tas-7:30 ta' filgħaxija fuq One u l-aktar bulettin ippreferut minn fuq kull stazzjoni ieħor privat dan joħroġ minn stħarriġ perjodiku tal-Awtorità x-Xandir li ġie ppubblikat il-ġimgħa u li hu bbażat fuq ġimgħa bejn l-aħħar ta' Frar u l-bidu ta' Marzu li għadda. Il-bulettin ta' One News jissemma wara l-aħbarijiet tal-istazzjon nazzjonali u ferm aktar ippreferut mill-aħbarijiet fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista in-Net. Kważi 22% jippreferu il-bulettin ta' One News waqt l-aħbarijiet tal-Istazzjon Nazzjonalista isegwi b'21%. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll li l-aħbarijiet għadhom infittxin sew fuq it-televiżjoni waqt li bħal dejjem kif inhu mistenni hemm faxxa sew tal-popolazzjoni li segwi l-aħbarijiet biss minn fuq il-midja soċjali. L-Istazzjon One kellu l-akbar firxa wiesa ta' udjenzi fil-jiem tal-ġimgħa u s-sibt fuq One Radio. L-aktar ħinijiet segwiti kienu wkoll l-aħbarijiet u waqt il-programmi One Breakfast ippreżentat minn Noel Camilleri, Sibt il-punt ta' Manuel Mikallef u Drive Time li alterna bejn il-preżentaturi Dorin Kassar u John Bandi.